F'Ħamis ix-xirka ħafna għamlu 7 visi bitħejjija spiritwali għall-ġimgħa l-Kbira u l-akbar festa fil-kalendarju liturġiku lejt il-Kbir. Iżda l-membri tal-għaqda mużikali San Ġużepp tal-Imsida dan il-jum involva tħejjijiet biex fil-għaxija setgħu jinxelu elfejn u ħames mitt li ffurmaw Salib. Attività li saħansitra daħlet fil-Malta Records. Stephen Qasal, assistent direttur tas-soċjetà mużikali, spjega l-kriterji li kien hemm bżonn biex jingħata dan ir-rikonoxximent. Jiġu tal-Malta Records, dawna ikkejlu ix-xamat l-oli u l-wisa tagħhom, jaraw li jgħat kollox f'postu u x'ngħidulhom aħna nixeluh, jarġgħu jgħodduh u l-ammont jitniżżel fil-Malta Records. Sa fejn nafu aħna s'issa tas-Salib għadu qatt ma sar dal-ammont ta' xamat. Ir-riħ ma xekkilx attività u b'xemat bojot u ħomor dan is-Salib kien twil 63 pied. Flimkien ma' xemat intużaw ukoll 2500 ton ta' fixkun tal-plastik biex kemm jista' jkun dawn ix-xemat ma jintfewx. Fil-waqt li tul l-attività nġabru wkoll flus għal Puttinu Kers. Il-qofor intlaħaq fil-mument li bdiet il-funzjoni tal-Knisja li kien ukoll il-mument fejn is-Salib inxter kollu, xena li sebħet il-post faċċata tal-Knisja tal-Imsida u li ċertament ġibdet lejha l-attenzjoni ta' dawk kollha li kienu fil-qrib.